Fl-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista l-insertat feluq snin il-mexxej Laburista, f'diskors ta' nofsija Joseph Muscat tkellem dwaru nnifsu. Diskors li fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista deskrivih bħala wieħed ċokkanti għaliex injora għal kollox l-impjiegi, il-ħolqien tax-xogħol, l-edukazzjoni, is-saħħa, l-ekonomija u kif gvern Laburista se jkun qed imexxi fi kriżi ekonomika. Konferenza ġenerali li fiha spikkaw numru ta' dikjarazzjonijiet mid-delegati b'tifħir u euforija lejn il-mexxej Laburista Joseph Muscat. L-ewwel 10 minuti tad-diskors ta' Muscat kienu ffukati fuq tfulitu, fuq trobbija tiegħu, familja fejn missieru kien iġorri l-kaxxi fuq daru u ommu tħita s-sinjuri. Irrakkonta wkoll esperjenza li jiftakar dwar in-nanna tiegħu li deskrivija bħala mara reliġjuża. Kellha ritratt kbir niftakar tal-Perit fis-salott. Jgħiduli li darba l-qassis li kien ġibirek u li rrimarkala dwaru għaltlu jekk trid tħares lejh u jekk ma jogħġbokx itlaq il-barra. Kien f'dan iż-żmien li Joseph Muscat kellu l-ewwel esperjenza fl-ekonomija. Kont saqsejt lin-nannu għaliex kaxxa frott li kien ħalpit kalija għalija kien tħallas. Daqskemm kienu jiswew ratlejn meta tixrihom minn barra. Ma kienx tagħmel sens għalija. Dakinhar in-nannu kien weġibni biss bit-bissima. Naħseb fil-fatt kienet l-ewwel laqgħa tiegħi mal-prinċipji tas-suq u kabritli l-kurżità li nesplora d-dinja tal-ekonomija. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni tiegħu u semma l-fatt li kien imur San Luigi. Għaddejt għal kullet San Luigi. Skola li ħsib warajha minn dejjem ġibidni. Mhux se noqgħod ngħidilkom min kellim jgħid fil-klassi għax issa naħseb Malta kollha taf. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-ħajja personali tiegħu u relazzjoni ma' Michelle u appellala biex ma toqgħodx tibki. Ista' tikbix ta' Fl-istqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Joseph Muscat injora l-fatt li l-poplu Malti u Awċi stenneħ jitkellem dwar il-politika tal-Partit Laburista u mhux dwaru nnifsu. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu Malti sustanza jrid, diskors fqir, kliem fieraħ u ingravati jixelu ma joħolqux ix-xogħol u anqas jgħinu lil Malta taffaċċja l-kriżi ekonomika li faqqat fl-Ewropa.